Melvin Thomas, il-persuna li jingħata l-maħfra presidenzjali biex jikxef dak kollu li jaf dwar il-qtil tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia, nhar it-tnejn li ġej mistenni jkompli jixed fil-kumpilazzjoni ta' Jorgen Fenech, l-allegat kompliċi fl-assassinju. Dan wara li bil-mod il-mod jidher li se jibda jirranka xi ftit ix-xogħol fil-qorti wara li ġew differiti ħafna misseduti minħabba l-pandemija tal-coronavirus. Tewma ta' 42 sena minn Birkirkara kien xed fi 13 ta' frar li għadda f'din il-kumpilazzjoni quddiem il-Maġistrat Rachel Montebello u kien imwissi minna biex jgħid il-verità u li ma jistax iwieġeb ma jafx jew ma jiftakarx. Il-Maġistrat Rachel Montebello kien qed jibdiklu l-attenzjoni li f'momenti partikolari Tewma jiftakar b'mod ċar x'kien intqal u f'momenti oħra jirrispondi li ma jafx. Il-prosekuzzjoni f'dan il-każ qed titmexxa mill-ispetturi Keith Arno u Kurt Zara. Il-qorti tal-appelli konferma d-deċiżjoni tal-ġurati li Michael Emanuel mill-Kosta tal-Avorju ma kienx fistat ta' ġenwe ta' allegatament qatel lill-arusa tiegħu Maria Lourdes Agius. Il-każ kien seħħ fl-14 ta' Settembru tal-2018 f'Raħal Ġdid. Il-qorti tal-appell preseduta mill-prim imħallef Mark Kettkuti u l-imħalfin Joseph Zamit McKean u Edwina Grima iddikjaraw lill-ġurati li kienu qed jisimgħu l-każ ta' Michael Emanuel fil-ġuri li kien intemm fil-5 ta' Lulju li għadda kienu korretti meta skartaw it-talba tal-akkużat biex jinħeles fuq bażi ta' insanità. Fid-deċiżjoni tagħha l-qorti qalet li r-rapport tal-patoloġisti u espert mediku legali Mario Sherry jikkonfermaw li l-vittma mietet f'gata blużu ta' żewġ idejn b'forza kbira u li għaddiet minn trawma kbira. L-akkużat kien intbagħat l-Isptar Monte Carmeli f'April tal-2018 wara li jostqar li ma kienx stabbli mentalment meta wettaq ir-reat. Il-prosekuzzjoni insistiet li Emanuel kien konxu meta qatel lill-Maria Lourdes u li kellu wkoll ċans biex jaħseb fuq dak li jagħmel. Il-ġuri kien iddeċida dan il-każ li kien instema mill-imħallef Consuelo Sherry Herrera bit minn voti kontra wieħed. Għaldaqstant issa tista' tkun deċiża d-data ta' meta se jibda jinstema' il-ġuri propju.